Alla tagħna sma t-talb tagħna ejna waqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna dak li twilet għalina li tikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-irbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-Ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost l-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost l-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost l-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma t-talb tagħna dak li twilet għalina li tikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-irbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-Ferħ meta sittna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma nafru l-nuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlob għalina mid-inbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lil Iben u lill Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma' talbtana dak li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minn nar tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misterju tal-Ferħ meta sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, ħafrilna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lil Missieru lil Iben u lill Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma' talbtana dak li twilet għalina li tikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minn nar tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misterju tal-Ferħ meta sidna Marija ppreżentat lil bina Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, ħfrilna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kibbirk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma tabtana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna minnar tal-infern u ġeneru kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misterju tal-ferħ meta sitna Marija tilfet il-bina Ġesu wara 3 ijiem sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif is-sema da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-nubietna bħalma nafru l-nuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denni. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna d-dobietna ħarisna minnar tal-infern u ġeneru kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultanom ta' ħnina ħajja ħlewwa u ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li tefa. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mel-avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan at-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif is-sema da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denni. Islima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirk inti fost in-nisa mbirek frott ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.
Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, daw ta' dejjem jiddililhom. jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu smana, Kristu smana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattat tagħna, Missier eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spirtu qaddisalla, ħenna lina, Trinità qaddisa la wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Ommalla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, li żjed safja, itlob għalina, li żjed nadifa, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' dosija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rabta ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana ta' Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja ismana nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. U Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġlu li bentijak isir bniedem fil-ġuf tal-Verġi Mqaddsa Marija, għatina nitolbuk lilna li nisqaru Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu tħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlaqwa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen.